Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nirringrazzjak tal-li għajt l-istedina tagħna. Tista' tgħidilna daqsxejn dwar l-ewwel esperjenza tiegħek? L-ewwel esperjenza li kelli xi 22 sena. Niftakar qegħdin fil-kamra tas-sodda. Il-kelb beda jinbaħ, beda jara. Jiena kont qomt u nara dieħel spiritu mill-ġottieqa. Niftakar kien twil kollox bl-iswed. Niftakar kellu wiċċu kollu imħaffer, kien bil-kowt, bil-ġis iswed, mi soda u bil-qrun fuq rasu u b'sikkina fidu. Ġifri inti da, meta tiftakru, inti tiftakru ċari, tiftakru ċari jisvet il-lum. Jisu taddemmu l-laħam, ġifri. Jisu taddemmu l-laħam. U għadda minn ġottieqa mux kisserit. Le, għadda minn ġottieqa. Għadda minn ġottieqa. U kellu sikkina fidu. U għara xġara? Il-kelb beda jimbaħ, jiena kont qomt bil-biħ tal-kelb, teħtu daqqa tabon u l-ispirtu tela. U smajt xi ħsejjes jew hekk wara? Ma smajt xejn, il-kelb beda jimbaħ u nara bliedem dieħel mill-ġottieqa. U tara dieħel għal-fejn sodda tiegħi b'sikkina. U wara dak iż-żmien ħallit impaddi fuqok. Le, impatt ħallit jisu dak ix-xarx bla ma trid isek dawk il-ħiniet li tkun rajtu isek dejjem tqum ma tmux xi ħaġa oħra, fimta? U kont portet il-kappellan dak iż-żmien qed rajtek hekk u hekk. Kien ġie iberek lill-kamra u minn dakinhar ma kontx rajt xejn ġifieri. U t-tieni esperjenza tiegħek? U t-tieni esperjenza tiegħi konna morna Assisi, konna qegħdin jiena u ħabiba tiegħi, konna qegħdin ġo kamra u faċċa tas-sodda kien hemm bozza ħamra, it-teb u t-tieqa miftuħa u tisma' inti bħieb tal-klib. U inti bla ma trid isek tittawal biex tara jekk m'hemmx il-klib jew le u tmur tiċċekkja u la tara klib taħt il-tieqa u la tara klib qed jixru fil-ħaxix ma tara xejn. Terġa' tmur fuq is-sodda u terġa' tisma' l-istess. Isu xi ħadd qed jiġbdek il-barra. Toqgħod isek toħroġ tiċċekkja jekk m'hemm xi klib jew hekk imma klib barajna mkien. Di xi ħaġa jisa tiġbdek Isu b'spiritu. Biex tkun kurjuż. Biex tkun kurjuż u 99% kien xi spiritu żguru. Għax ma tarax klieb u meta jinbaħ kelb. Taraħ jiġri jew hija taħt it-tieqa ma tara xejn. U t-tielet esperjenza tiegħek kif? U t-tielet esperjenza 2019 konna. Riċenti ġifieri. Riċenti mela kont qiegħed ġo kamra. Qiegħed qed tisserraħ saqajja hekk u kelli l-mobile f'idi u bdiet inħoss kesħa kbira miegħi. Qed bela ħejġi xi ħaġa jiena. Ġo kont ħassejt kesħa xi darba? Kont ħassejt meta l-ewwel waħda tħoss xi ħaġa li mhux qiegħda f'posta fimta tħoss isha bħala kesħanti. Kesħa li ma tistax tiskriviha fimta. U t-tielet darba meta ħassejt il-kesħa madwar jaġġej xi ħaġa jiena. Issa barra kien ir-rieħ il-bieb magħluq u kien hemm kurutu twil ħafna u jien kelli saqajja fuq siġġu u nara il-missier it-tfajla daħal fej kontija. Resa għalejja
kien għal sit iswed mis bajda nadif tazza, ħares lejja, daħaqli u talaqlem. Ma tantx dam sekondi, daħaqli u talaqlem. X'taħseb li kien is-sinifikatek? Għax meta issa missier tfajla ilu mejjed kważi 6 snin, 5-6. U qabel ma kien mit kien għalli ħaġa waħda biss iridek li tagħmel li toħod li ħsib it-tifla. U jisuddelli biex daħaqli biex jgħod noħod li ħsib it-tifla. Interessanti ħafna. U meta jiġrulok dal-affarijiet kemm ikun l-impattek fuq? Kif? Ħanejlek naħseb dini, naħseb l-aħħar waħda bqajt għax pereżempju tfajla xtaqet taraħ l-inbissiera ma tellix. Pereżempju l-omma nanqas, l-ħuta nanqas, ma l-fidellili. Jisu biex jgħidlek xi ħaġa. U għaxu fl-aħħar kien għamel dawk is-sekondi daħaqli. Daħaqli, ħares lejja, daħaqli u talaqli. Nirringrazzjak ħafna tal-qajt l-istedina tiegħi. Thank you.